fl-aħħar tal-mozzjoni resqet l-Oppożizzjoni fil-11 ta' Diċembru 2011 fejn il-mozzjoni tispiċċa tgħid li ntrefa' responsabbiltà politika qed nitolbu żieda u titlob riżenja tal-Onorevoli Ministru Carmelo Mifsud Bonnici. Din l-emenda imresqa mid-deputat Laburista Michael Falzon sabet l-oppożizzjoni tal-Viċi Prim Ministru Tonio Borg. Point of order, Onorevoli Ministru Tonio Borg. Nitlob ruling dwar din l-emenda kiex in order. Għaliex tbiddel sustanza tal-mozzjoni. Skużi, tbiddel is-sustanza tal-mozzjoni. Id-deputat Mexxej Laburista Anġlu Farrugia qal li emenda bħal dik li ressa id-deputat Michael Falzon tista' ssir f'kull ħin waqt id-dibattitu. L-oġġezzjoni ta' Tonio Borg waslet għal reazzjoni mid-deputat nazzjonalista Franco De Bono li akkuża lil Viċi Prim Ministru u lil Prim Ministru illi qegħdin imexxu il-Parlament b'mod tal-mistħija. Franco De Bono kien interrott tal-bosta drabi mid-deputat Speaker Censu Gallia illi anke wissieħ illi kien se jissospendih mill-Kamra. Id-dibattitu dwar il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni jissokta il-ħamis filgħaxija.